Ser jinfetaħ mill-ġdid il-Park tal-Familja f'Witilajn. Mill-1 ta' Ottubru il-pubbliku ser ikun jista' jżur il-Park tal-Familja f'Witilajn b'moħħu mistrieħ, hekk kif ġew indirizzat il-ħtiġijiet bażiċi illi kien hemm fil-park marbutin ma' saħħa u sigurtà. Ħabbar dan il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, għall-Ambjent u għat-Tibdil fil-Klima Leo Brincat waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One. Fl-istess programm il-Ministru tkellem dwar it-telqa kbira u n-nuqqas ta' kontabilità illi jikkaratterizzaw il-ftuħ tal-Park tal-Familja f'Witilajn taħt il-Gvern Nazzjonalista. Sitwazzjoni li tixhed kemm l-affarijiet saru blaġla fejn wara l-ftuħ tal-Park ta' Witilajn kienet hemm ukoll pavimentar żlivellat u boltijiet ippuntati li kienu perikolużi ferm għal dawk illi jżuruh. Il-ħtiġijiet bażiċi sa ġew indirizzati qal il-Ministru Brincat waqt li spjega kif xogħlijiet f'żoni oħra tal-park ser ikomplu fil-jiem li ġejjin. Il-Park tal-Familja f'Witilajn kien ingħalaq wara rakkomandazzjoni fi studju kummissjonat mill-Gvern sabiex jiġi evalwat l-impatt tal-emissjonijiet mill-impjant ta' Sant'Antnin fil-madwar. Daw fir-rapport tagħhom għamlulna rakkomandazzjoni ċara daqs il-kristall li skont huma il-park għandu jingħalaq temporanjament b'seħħ immedjat. Fid-dawl tar-rakkomandazzjonijiet tal-esperti li ħadmu fuq ir-rapport il-Gvern ħad deċiżjoni li ma jilabx mas-saħħa tan-nies. Issa li sar monitoraġġ tal-arja fit-tul u li ġie aċċertat illi l-emissjonijiet mill-impjant huma taħt il-livelli stabbiliti mill-Unjoni Ewropea, il-Gvern jinsab f'pożizzjoni li jerġa' jiftaħ il-Park f'Witilajn biex jitgawda mill-familji. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, għall-Ambjent u għat-Tibdil fil-Klima ħabbar illi għall-ewwel darba mill-ftuħ tal-park ser ikun hemm unit responsabbli għal pjan tal-immaniġġjar u l-manutenzjoni tal-park. Għamilna xi ħaġa li l-Gvern ta' qabel ma melaqat għax sal-lum ma kien hemm xejn minn dan, waqqafna Family Park Management Unit. Waqt l-istess programm fuq One il-Ministru Leo Brincat fisser kif il-Gvern preżenti qed jagħti importanza konkreta lill-ambjent u lill-iżvilupp sostenibbli. Il-budget ta' dis-sena kien rolled over mill-budget tal-Gvern ta' qabel. Ma kienx hemm €1 ivvotat għall-iżvilupp sostenibbli, kif ma kienx hemm €1 ivvotat għall-ekonomija l-ħadra. Allura aħna din ħejju triq biex mis-sena d-dieħla inqas inkunu nistgħu ngħidu. Bdejna s-sena tal-implementazzjoni. Fil-fatt huwa semma miżuri konkreti f'dan il-qasam bħal ħolqien ta' Green Jobs Sostenibbli. Il-Ministru Leo Brincat kellem ukoll dwar il-Park tal-Majistral fejn semma kif il-Gvern għadu kif għadda lill-Heritage Parks Federation aktar minn €100,000. Il-Federazzjoni msemmija kien ilha ma titħallas minn Diċembru tas-sena 2011. Il-Ministru Brincat qal li l-pjantazzjoni tal-Park tal-Majistral ser ikun eżaminat bir-reqqa u li ser jinħoloq spazju għal ħidmiet ġodda illi ma setgħux jitwettqu fil-passat minħabba nuqqas ta' fondi.